Il-perseveranza tal-persuni fil-qasam pirotekniku hija waħda ta' min wieħed jammira għaliex sena wara l-oħra. Is-sagrifiċċji tagħhom jagħtu l-frott mixtieq fil-jieli sajfin imdawla b'kuluri mill-isbaħ. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara li għamel il-ġimgħa wara nofsinhar fil-kumpless tan-nar tal-Każin San Giuseppe u Banda de Rohan fil-lokalità ta' Ħażabuċ jumejn qabel il-Festa Giuseppina. Adrian Delija saħaq illi l-lob tan-nar huwa arti u xogħol illi jitwettaq b'dedikazzjoni minn dilettanti tan-nar professjonisti li grazzi għal ħidma tagħhom sena wara l-oħra jallegraw lil familji Maltin u jiġbdu miljuni ta' turisti lejn Malta fil-jiem tas-sajf. Minħabba l-fatt li pajjiżna għadu ma ħelesx mill-pandemija tal-COVID-19, din is-sena l-Festa ta' San Giuseppe ser tkun qed tiġi organizzata b'differenza dan kif ser tkun qed issir wirja virtwali tal-festi esterni ta' snin li moddija. Tana kollu, il-purċissjoni bil-vara ta' San Giuseppe ser tkun qed toħroġ f'pellegrinaġġ il-ħadd fil-għaxija. Dan fil-waqt li l-programm tal-wirijiet pirotekniċi ser ikun qed isir tul il-jum tal-ħadd stess, bl-ispettaklu jilħaq il-milja tiegħu fid-9:09 ta' filgħaxija. Dan ser jinkludi murtali tal-lob, beraq pront tal-kulur, blalen u kaxxa infernali. Waqt din żjara fil-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe f'Witt Irda, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu ċans jisma' l-isfidi ta' dawn il-pirotekniċi fil-waqt li ra parti mix-xogħol illi tlesta għall-festa.